هاليلويا. نلقاكم أزيز أخوة مالتين واوتشين الليلة جوا الريفر اوف لاف. الليلة تقلبش الاستاسيون. Don't change that dial. الليلة هيتكلم ويات من المينستري أوردناتي وكل تحت ريفر اوف لاف كنيسة أبوستوليكا. في بحال مش ما شوت منكم تجي تعرفوا أن بستا برانشز اللي من الجنات بجراتسيا تلا ديفيرسي بايزي. اللوم دوين اللي كل يخسيب ويمشي الكنيسة تاع الريفر اوف لاف جوا ودش هيتكلم الاسبيريتو تالا نفس جوري عنده مساج هيكون بومبا. افتحوا ودنيكم سوا ارتشيفوا داك المولاي عنده عليكم وزجور ميوش هيدسبيجيكم. عطوك تشابشيبا وللمولاي في السازين. Hallelujah. Okay, first things first. Jajnu l-vuċi. ħana jidlek minn qabel. Jekk jgħat illum għawek l-ewwel darba, jew qed tisma' messaġġ l-ewwel darba, tismax da biss, okay? Please. Tismax da biss. Ismu ħrajn. Mela. Thank you. Tal-li għafdajtun il-lejla. Apprezza. Ħanibdew b'talba. Għax ħajarek. Aziz Ġesu. Wasalna saw mulej. Ringrazzjak dak li ħatamel il-lejla Ġesu. Inti l-imperatur tal-univers. Ringrazzjak mulej tal-ġganti li ħat nezza l-lejla mulej. Tal-ispettaklu li ħat għamel. Tal-innistijak ħajkunu inkoraġġuti mulej. Tal-li mu ħajkun għaw lebda kundanna Ġesu. Tal-li fej għanna nirranġaw ħanaqbdu nirranġaw. Tal-li dal-messaċ jajna nkunu ktar bħalek. Mela, ħanamlu stopwatch. Dal-messaġġ jismu l-imperatur tal-univers. Tajli għax mux Ġesu l-imperatur tal-univers, għax wieħed hemm. Tagħmel isem qabel meta jkun hemm ħafna liħ. Imma dak it-titlu l-imperatur tal-univers huwa biss irriservat għal Ġesu u bil-provi. Ħanajdlek minn qabel. Fejn ħajidħlu xwabel ġo fik. Titħassax li kien nifsek u taqta' qalbek. Dal-messaġġ għalija daqs kemm hu għalik. Jekk iżarbuna f'xi ħin tiġik, armija. U deċiżjoni li tibdel li hemm bżonn tibdel. Mela, ħanibda b'dil-iskrittura, okay? Mill-ewwel Timotju, l-ewwel kapitlu tal-ewwel Timotju, vers 17. Isma' kemm hu sabiħ dal-kliem. Isma' kemm hu sabiħ dal-kliem. Lis-sultan ta' dejjem. Halleluja. Li ma jmutx u li ma jidirx. L-Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem amen, ma jidirx. Kull salt noħra bil-fors trid tara l-protagonist tagħha. Inkella taqa'. Fejn ma jidirx is-sultan għalina li ngħixu f'dan ir-relm ifisser li hemm djufija. Imma dan is-sultan ma jidirx u jibqa' jirrenja minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Għax mhux il-bniedem poġġieħem. Huwa s-sultan ta' dejjem, ħanaqra ħilek bl-Ingliż. Now unto the King eternal, immortal, invisible, the only wise God, the only wise God. Be honor and glory forever and ever, amen. Waqt li preparajt għal dar messaġġ, veru rajt bil-qalb il-ktib tar-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu u l-ktib tal-ewwel u t-tieni Tessalonkin. Għax veru rrid inkun naf li mhux qed noħroġ lilin. Rrid inkun naf li kull ma ħanajt għandi bażi biblika għax naqa' suġġett perikolus. Dal-ktieb li nsejħulu Apokalissi li bil-Grik tfisser
li tikxef xi ħaġa jew li tirrevela xi ħaġa. Fil-verità jismu hekk ir-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Mhux ir-revelazzjonijiet ta' Ġesu Kristu, ir-revelazzjoni waħda ta' Ġesu Kristu. Xogħlu dan il-ktieb għandu għan wieħed biss. Wieħed. Mhux biex targumenta pre, post jew mid-trib. Biex jorik minnu veru Ġesu. U fil-mixja tiegħi qed ngħidlek il-verità, kien ktieb li dejjem imbuttajt lemm. Għax kien jorini naħa ta' Ġesu illi donni ma stajx niplejsja. Kien jorini naħa ta' Ġesu li kienet lilin milli dejjem tallimt. Kull darba li kont nipprova nibda naqrah kont nieqaf u kont nipprova naqra affarijiet fil-passaġġ biex nipprova ndawwar il-kliem li qed jgħid għax tant ma rridx naċċetta. Ir-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu bażikament. Kont happy b'dik il-biċċa ta' li jien għandi relazzjoni ma' Ġesu hekk għandu jkollok. My friend Mr. Jesus. U għalla volja veru ħabbejt il-Ġesu b'qalbi kollha, imma kelli problema ma' Ġesu kif jiddiskrivi dak il-ktieb. Tibżax, ok, ħanaslu. Imma l-lejl inti tittamel deċiżjoni u tittajt u x'inhu Ġesu jiena rridu. U x'inhu Ġesu huwa tajjeb. Jekk f'xi ħin ħanajt xi ħaġa li ħatara l-Ġesu ħażin, hija il-preconception tiegħek u hija t-talim li waslek saw li qed iġalek tara b'mod żbaljat. Għax Alla huwa tajjeb dejjem. U m'għandux bżonn l-approval tiegħek u laqqas tiegħi biex tgħidlu good job u m'għandux bżonn ta' btipa fuq spaltu laqqas. Mela, nibdew minn l-ewwel chapter fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Hollywood għamlet ċert li inti ma tkun trid ikollok xejn x'taqsam mal-ktieb tar-Revelazzjoni ta' Ġesu. Apocalypse, kull fejn tara Apocalypse ħajħdu over iż-zombies u l-ħażen dejjem jerbaħ fuq it-tajjeb. Meta l-ġist tal-ktieb huwa li dan is-sultan, l-imperatur tal-univers Ġesu, jagħti ċans ix-xitan darba wara l-oħra biex jieħu il-best shot li jista' jieħu u jibqa' jerbaħ dejjem. Sakemm jieħu l-aħħar xkanatura x-xitan u nafu l-aħħar chapter tal-ktieb li Ġesu jibqa' rebbieħ. Mela, ħajja nibdew. L-ewwel vers mill-ewwel kapitlu. Ħanarġa' ngħidlek, kull daqqa ħanibda ngħidlek ir-revelazzjoni. Meta tngħidlek qed ngħidlek Apokalissi għax mhux ngħidlu hekk, irid ngħidlu r-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Tajjem. Hekk jibda l-ktieb. Ir-revelazzjoni ta' Ġesu Kristu li tajjielu Alla. Min tajjielu? Lil min? Lil Ġesu. Mela mhux ir-revelazzjonijiet ta' Ġwanni, mhux ir-revelazzjoni ta' Ġwanni, Alla ta' revelazzjoni lil Ġesu. Daqshekk. Hekk jibda l-ktieb jgħidlek. Biex jarra fil-qaddejja tiegħu b'dak li għandu jiġri ma jdumx, Alla bagħat lill-aġlu tiegħu ifissira l-qaddej tiegħu Ġwanni li kien xut tal-kelma ta' Alla u tax-xhieda mogħtija minn Ġesu Kristu. U kull ma rajna bajnejh, issa isma' naqra dal-ktieb. X'kuraġġ għandu biex jara xi statement ħajja. Dal-ktieb jagħmel statement li ma jagħmluhx il-kotba l-oħra fil-Bibja. Mhux tab xejn, ħafna nies m'għadux jaqrawh. Isma' di. Lest. Bl-Ingliż jgħidlek blessed. Bil-Malti jgħidlek ħieni dak li jaqra u dawk li jisimgħu l-kliem ta' dik il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub. Għax iż-żmien qorob. Mela, jekk taqraħu tħarsu, il-ktieb qed iwegħdek li inti ħajkun hemm barka fuq ħajtek. Mhux tab xejn? Mhux tab xejn kulħadd jibżam il-ktieb? Mhux tab xejn kulħadd jgħid issa kif ikolli digri fit-teoloġija naqra ktieb tar-revelazzjoni ta' Ġesu? Kull ħaġa li tak Alla ma tajjilekx biex jinkik. Jekk ta' ktieb u qallek aqrah, emmen li Ġesu jaf x'inhu jgħidlek.
Vers 4. Ġwanni l-seba knejjes li hemm fl-Asja, grazzja lilkom muslim minn għand dak li jusma l-kliem u li kien u li għad irid jiġi u minn naħa tas-seba' spirti li qegħdin quddiem it-tron tiegħu u minn għand Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Qed jgħidlek minn għand dan, il-ktieb għalik minn għand dan. Jekk nibatlek ittra jien taqraħ żgur. Issa batlek ittra dar-raġel divin, dat-titli kollha. U inti ddeċidi li ma taqraħiex. Għax tal-biża' u għax ma tistax tifhem. Jekk ma tifhimx aqraħha xorta. Għax batilek il-prinċep, s-sultan, l-imperatur tal-univers. Lil dak li ħabna, ara kif qed jibda l-ktieb, dejjem qed jibda fl-imħabba. U li ħalna minn dnubietna, ħallek minn dnubietek, meta tħol l-oqda ma tibqax hemm. Bis-saħħa ta' demmu u li għamiltna saltna assisina l-Alla tiegħu missieru lilu glorja u seta' għal dejjem ta' dejjem amen. Isma' di, vers 7, lest biex teċita ruħek għal Ġesu. Arawh ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh. Ħadd mu ħajkun hawn fid-dinja jkun qed jagħmel li ma jarax. Tkun fuq it-toilet taraħ, tkun fuq is-suq taraħ, tkun qed tiekol taraħ. Ħadd mhux ħajaraħ. Anka l-omi ħajaraw men. Isma' u koll dawk li nifduh. Ir-razzazz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq suddirhom mħabba fih. Qatt rajt xi event hekk kemm ilek ħajqat. Iva amen, jiena u l-alfa u l-omega ma naqa' ta' Ġesu. Jehovah's Witness, nies li ma temnux fid-divinità ta' Ġesu waqra dal-ktieb. U wara jekk għandek loda ġitali titkellem bħalu naduraw lejlek u jkollok raġun. Dan qed jiktbu Ġesu divin. Mhux it-tieni persuna ta' Trinità ta' kemm ma naħmiliex, jew it-tielet persuna Trinità, il-bidu u tmiem. L-ewwel u l-aħħar. M'hemmx it-tieni u t-tielet u l-ewwel u t-tieni. Il-bidu u tmiem. L-ewwel u l-aħħar. Tibqax tgħidlu t-tieni persuna ta' Trinità, għax inkun qed nirrita ruħi anke l-Ispiritu Santu, titqgħod tgħidulu t-tielet persuna ta' Trinità. Dak hu l-Ispiritu tal-Alla, mhux xi ħamiemu jqgħod jitillemmu għax m'għandux jagħmel, huwa l-iktar persuna b'saħħitha fl-univers. Mhux it-tielet persuna ta' Trinità. Għandna bżonn knisja narġgħu inġibu ir-reverenza lejn Alla. U dal-ktieb diliġelek tagħmel. Li okej, għandi ħabib jismu Ġesu, għandi ħija jismu Ġesu, missieru għalla l-missier. U għandi relazzjoni miegħu, imma ma tisirqekx mir-reverenza tiegħek lejh. Ma ssirx jekk nonxalant. Qed iżdied fir-reverenza tiegħek, fir-rispett tiegħek. Fejn wasalna? 9. Jiena Ġwanni ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-sardna u fis-sabar ma' Ġesu. Jinsib ruħi fi gżira jisimha Patmos. Inħabba l-kelma tal-Alla u x-xhieda ta' Ġesu. Mela dan isma' naqadi. Ix-xitan dejjem jaħseb affarijiet u dejjem jidher balalu dejjem. U Ġesu dejjem jidher iktar għaref. Mela daqal l-unika mod li nista' nwaqqaf il-Ġwanni milli kellem il-ġenerazzjoni li neżel jaħ fuq Patmos mad-dranax tad-dinja. U minn ġo Patmos Ġesu itieħ messaġġ li jipridka l-kull ġenerazzjoni li qatt ħatasal, li qatt ħajkun fuq l-art. Ara jirnexxilek x'taqgħod terbaħ kontra l-erf tal-Alla. Ara jirnexxilek x'qatt tmur quddiem Alla u ċabġa tgħidlux. Battejtek. Insa. You cannot outsmart God. Vers 10. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuq fl-ispiritu waqt li tefgħu Eżilja waħdan. X'inhi l-iskuża tiegħi u tiegħek? Eżilja għadda fuq gżira jgħid fl-ispiritu. Karrabax xaralabak jarranda. Mhux jikbir jagħtaw għalfejn tefgħuni x'għamilt mulej ħażin, x'bib ftaħ ta' xi jagħtaw. Lakin jafna oħra ta' Ġesu. Tagħmilli x'tagħmilli Ġesu jerbaħ dejjem. Ma twaqqafhom qatt nisek.
Insa. Toqtolhom u kliemhom jibqa' jidwi iktar il-bot milli qatt inti qatt tidwi. Isma' min warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba. Jekk idejqek lajjat ħajkollok problema l-ġenna. Mela immaġina daqqiet karara baxxajja la u f'daqqa waħda minn hawn Ġesu kultant għandu sense of humor. Para! U mid-dera kien imdorja xaqqas dar mill-ewwel ara xi jgħidlek. Fejn wasalna? 10. Min warajja smajt leħen qawwi bħal tromba. 11 jgħidli. Kull ma tara niżlu fi ktieb u batu l-7 knejjes. Il-dik ta' Efesu, ta' Smirna, ta' Bergamu, Tijatira, Sardi, Filadelfja, Ladoċija. Ġesu qed imur kontra l-awtorità tal-Knisja għax jekk ħalla xi papa jiktibha lilu litra, mhux il-Knisja iż-żgħar. Fejn l-Knisja l-ewlenija li tmexxi l-Knejjes kollha, fejn hawnhekk? Fejn hu l-Papa hawnhekk? Għax jekk għamel hekk Ġesu qabeż l-awtorità li jistabbilixxa. Mela, vers 12. Issa jdur u jien dort biex nara minn qed ikellimni kif dort rajt 7 kandelabri tad-deb għal għajnejk u bda immaġina x'in taqra dawra fejn pram 7 kandelabri tad-deb. F'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu liben ta' bniedem. Qed jgħidlek li huwa iben ta' bniedem imma divin fl-istess ħin jaqgħat l-umanità u d-divinità. Libes libsa twila sa wiċċ saqajh. Isma' ħares. Tkun taf kif jidher Ġesu. Ġesu warini wiċċek. Warini mulej kif tidher. Ktibtlek kif nidher. Ktibtlek. Warini ritratt mulej. Ararak fil-ħolm. Aqra l-ewwel ġiex chapters. U ħatma jitmejjel bik kemm idum ħaj. Bdaw ħafna Ġesujiet wieħed hekk, kulli ħorek. Mela, libes libsa twila sa wiċċ saqajh. B'sidru mħażem biħżiem tad-dieb. Rasu u xuxtu bajda bħassuf. Ileqqu daqs is-silġ. Għajnejh kienu ġamra nar. Ek jidher Ġesu. Kellu saqajh donnom tal-metalli leq imsoffi ġo forġa. U leħnu bħal ħoss ta' ħafna l-mijiet. Taf xi tfisser dik meta jikkomunika Ġesu xejn iktar ma jikkomunika. Immaġina ħafna waterfalls. Meta Ġesu jitkellem xejn iktar ma jikkomunika. Leħnu biss. U leħnu overwhelming bħal ħafna l-mijiet li qed jaqgħu. Dik hija l-istampa veru ta' Ġesu. Ħassar kull stampa oħra li poġġewlek quddiemek biex jisirquk minn minnu veru Ġesu. Divin qawwi u l-imperatur tal-univers. Ħafna minn nies kieku jidrilhom ta' Ġesu, iċanfruh jaħsbuh xitan. Għajnejh tan-nar, xaru bajda. Isma' ħajkompli jgħidlek. U leħnu bħal fidu l-leminija kellu 7 kwiekeb. X'kellu? Min jaf jgħidli x'inhuma l-kwiekeb? Jgħidlek x'inhuma il-pastors tal-knejjes. Mela l-pastors qegħdin fidej? Mhux fidejk. Mela jekk Ġesu irid b'xi mod jibdel il-vija tal-Knisja, serraħ moħħok. Għax min qed imexxi l-Knisja qed fidejh, mhux fidejk. Inkara tistogre tkun manipulattiv. Ma rridx immur f'dak is-suġġett. U minn fommu isma' di. Minn fommu kienet ħirġa xabla misnuna b'żewġ naħat. Wiċċu kien jiddi bħax-xemx fl-eqqel tagħha. Jiġifieri ġirajt xi ħadd jiweldi anti. Dik il-dija li jkun hemm li bil-fors titfaħ ġiġa quddiem għajnejk illa taħraqlek għajnejk. Iktar minn hekk jiġifieri qed jgħidlek. Tkun taf kif jidher Ġesu qed jgħidlek eżatt kif jidher Ġesu fid-dettall. Issa isma' di għax di veru interessanti. Jien kif rajtu waqajt isni mejjed f'riġlejh.
interessanti ħafna li ġarek il-Ġwanni għaliex. Għax Ġwanni l-apostlu tal-imħabba. Ġwanni dak li ra l-Ġesu jilab mat-tfal. Li raħ fejqilhom il-morda. Li raħ fuq is-salib arwin. Ġesu pur arwin. Mqatta biċċiet u ma qal xejn. U raħ jiġi msawwad dak il-mod mkasbar. U dejjem kiteb li Allu huwa mħabba. U dejjem nħobbu l-xuxin. Jista' jkun li Alla tiġib bilanċ. Ma tistax tiprietka naħa waħda ta' Ġesu. Inkella tkun qed tiprietka libertinaġġ. Mela dan Ġwanni li kien imdorri ma' Ġesu u jorqod fuq sidru hekk. Kif raħ kif veru fil-glorja tiegħu. Tad kien tal-biża' lieh. Dal Ġesu kollu mħabba li waqaf riġlej qisu mejjed. Iġifier ħantik idea bħal meta tkun żgħir u tkun rieqed u tagħmel wiċċek mal-ħajt għax ma jitħoss u tibda tipprova tal-għajnek biex ma tarax u ma tix tieħu nifs ma jmux ħadd jinduna li inti għad hemm. Iġifieri Ġwanni fil-preżenza tal-Imperatur tal-Univers li jgħix miegħu dan qabel raħ f'din il-glorja, issa qed jaqaf fl-art qisu mejjed dan. U Ġesu ħassejtu jgħidli għax jiena l-għena tiegħi nipprietka fuq il-grazzja tal-Alla u l-għena tiegħi nipprietka fuq l-iben il-ħali u dal-affarijiet u hekk. Rajt ngħid x'inhu tajbu ħażin. Imma l-għena tiegħi nipprietka l-grazzja. Imma ħassejt il-Ġesu jgħidli ara ma jfettillekx tagħmel dis-servizz lill-Knisja. U minix ħanamela. Jekk titmur tisma' t-toks l-oħra tibżax, tisma' nitkellem fuq Ġesu kemm ħanin u hekk hu. Imma ħanajdlek in-naħa l-oħra ta' Ġesu llum. Ħalli ħadd ma jkollu skuża. Darba minnhom ġie xi ħadd pritkajt messaġġ fuq il-qudusija għallimna Alla kuntent brother. Praise the Lord, dan idem. Għalli għax kif smajt il-messaġġ tiegħek, issa nista' ma nħallas iktar it-taxxa għax il-pastor tax kemm kien jikkundannani. Għaddax fehom mamma mija. Mhux hekk għad jien. Totalment kontra. Imissa jekk ħatibqa' taħseb hekk, ħanajt li għandek bżonn impartazzjoni tal-intelligenza bil-forsi tkun ġidra kif nibda ngħidlek fuq Ġesu minnu minn dal-banda. Mhux noqgħod tilab miegħu insa ta'. M'hemmx Ġesu mhux tal-lob ta'. My friend little Jesus. Moħħok hemm. Għax min jilab man-nar. Sewwa tajjeb għal meta kommu kemm jinħaraq. U Ġesu huwa fjamma nar li tikkonsuma biex tkun taf. Iqaf ilab miegħu. U ngħid lilu wkoll. Ejja llum ħallestu, ġifieri jekk nagħmlu ftit iktar mill-ħin, bear with me, Ġifieri love is love u dal-affarijiet. Love is love, this is love. Jekk qed tgħid xi form oħra ta' love li minn għalik dieħer l-ambrazzetta ma' bniedem tal-istess sejjerek quddiem Ġesu għax love is love u jkun da l-Ġesu. Ikun da. Mhux da ta. Mhux da. Da ma jeżistix. Tħallini nitilfek għalissa. Tibżax, ma rridx noffendik. Ġej għal x'imkien. Iżda u ressa idu l-leminija fuq u qalli. Tibżax. Kienet jibża mela. Laqallu tibżax għax kienet jibża. Issa hekk jikkonfortih għax qalbu safja. Tibżax jiena u l-ewwel u l-aħħar. Ma qallux jiena t-tieni persuna ta' Trinità. Jiena l-ħaj, jien kont mejjed. Ara! Issa jien ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Ruma m'għandix infitaħ, skont dak il-ktieb. Għand Ġesu għedin. Ma rridx ngħid iżjed milli għandi ngħid. Eżatt, għada l-pastor ħamel messaġġ fuq minnu l-blata. Dak il-messaġġ ħelisni mill-ikbar ktajjen li kien fadalli. U qatt ma ħares lura. Jalla jeħelsek kif ħares lili, jesimgħu dak. Jien ġej għali ħada.
L-ewwel darba li smajtu l-pastor kien liebes isu sleeveless jersey abjad qatt ma ninsa u ġi waħdu fuq YouTube waqt li qed nitlob l-Alla risposta. U l-għada filgħodu kun taw. Ġesu l-blata u tħalli xi tajdu x'iktar ġuġati. Kieku kien xi ħadd ieħor il-blata telqet għax mietu ħafna. Dak il-blata ta' dejjem. Jiġifieri ħares, nirringrazzja l-Alla li ħadd qatt ma provi jabbużani jiena l-mużew hekk dejjem kienu rġiel tal-affarijiet tagħhom, irġiel nice u veru tħabtu għalija u hekk, imma qatt morewni din l-istampa ta' Ġesu li qed norik jien illum. Għax il-Knisja Kattolika sfortunatament mhux qed nipprova nattakka l-Knisja Kattolika ma' Malta din. Jew ġo ditx, x'inhu jew ġo gandot, jew ġo ieħor mamma mija, jew jipritkaw Alla li jrid jaħarqek għal kull darba li tagħtas. Jew jipritkaw Alla li tista' teqleb id-dinja ta' taħt fuq u ma jimpurtax għax love is love. Għalhekk għandek bżonn il-ġixnaħat ta' Ġesu ħalli jżommok għaddej fil-lejn tiegħek. Jekk tmur wisq, jekk inti aħna nsuqu fuq ix-xelluk u tmur wisq fuq ix-xelluk tispiċċa f'gandot. Okay. Sfortunatament ġifieri jiena f'ħajti dejjem rajt Ġesu dajjef. Dik il-verità, come on. Ġesu dajjef. Tkun fuq ix-xogħol jgħidulek Alla ħares jerġa' jiġi. Tgħidlhom ma taf xejn minn. X'Alla jerġa' jiġi. Ħajerġa' jiġi. Għaxar jgħidulek jagħmlulu x'jagħmlulu. Ħadd ma ħajersaq lejh. Jonfuħ biss Ġesu x'kien jiġi. X'iddhom ta' kif kollha murna l-mużew u ħadd u 25 sena Knisja Kattolika, anzi ħansejħilha reliġjon Kattolika, kif ħadd morihom li daw jien? Għaliex ħadd morihom li minnu veru Ġesu? Għaliex ħadd ma qalli li raġa' ġej b'dan il-mod? Ġesu. Għaliex hawn din l-injoranza f'dal pajjiż li jaħsbu li Ġesu ġej u ħajobsqulu u ħajtuħ biss u ħajġu isalbuh. Ħaniprofa nikkalma lil nnifsi. Ma taf xejn men, ma taf x'inti tajt. U aħjar tieqaf. Ġesu once li daħal l-infern biex għax minn ximkien ġabhom iċwieved. Sewwa? U kienu qed jagħmlu parti għax jgħidlek kieku kienu jafu ma kienux salvuh il-mulej tal-glorja. U daħal fil-parti Ġesu, rasu baxxuta fl-infern. U miex immaġina hekk nimmaġinahom l-affarijiet mhux qiegħda miktub hekk fil-Bibbja, okej, ħalli ma tagħmel xejn dottrina. U qed nimmaġinah miex idej tron ta' Satana jien, rasu baxxuta. U qed jikkwota s-salm f'qalbu tlieta li jerfalek rasek. Nimmaġinah kif jarfa rasu lej x-xitan u x-xitan ġif tiegħu li tilef fil-logħba tiegħu stess il-mewt. U mbagħad Ġesu jneżżawar u jikaxkru kull memm u jħodlu xwed dak Ġesu veru. M'hemmx Ġesu ieħor f'dak. Issa. Fej wasalt? Ħanajdlek, Ġesu mhux il-Ġesu li għandu bżonn bewsa fil-ġimgħa l-kbira. Ġieli murt il-quddiesa tal-ġimgħa l-kbira l-qasista titqarben għax ikun mejjed. Mamma mija. Dan da. U jagħmlu s-salib u tmuru tbuslu, tipprova tkun l-ewwel wieħed għax jaqq inkella tieħu l-bżieq ta' kulħadd. Ikun jinten l-aħħar wieħed ħata bżieq jaqq. Ġesu m'għandux bżonn bewsa fuq il-kustatta. M'għandux bżonn min jitħassru ta' Ġesu. Jekk titħassar il Ġesu ta' min jitħassar lilek ħanajdlek għax ma tax minnu Ġesu. Ġesu kif għatlek, ħafna minn nies kieku jidrilhom kif veru fil-glorja tiegħu jaħsbuh xitan. Dik il-verità. Għax qed jistennew xi raġel bjont. Li tobżoqlu jitbissimlek. Issa mhux biex noffendi, ħanajdlek ismani, jiena trabbejt familja fejn iċ-ċeplin in-novena tal-ħina divina kienet xi kbira, rajt? Missieri sallum il-ġurnata għandu l-iżgħar solar li ma nafx kemm il-qassi sbierku tal-ħina divina. U darba fis-sena konna dejjem nagħmlu tal-ħina divina għax dik tmur il-quddisa tagħha u mhux jinħafrulek nibetek biss, ma tmurx purgatorju jekk tmut. Allura tarġ tibda mill-bidu. U mbagħad mill-għada tibda tagħmel naqdu bit koro għax jekk ħadd tmut tal-inqas tank vojt, fim? Dawn huma
dawn huma il-ħmerijiet li għalmuna, u dan huwa għaliex l-istat jgħat fiġijat. L-istat, il-pajis meta jkun jgħat f'dal istat ta' ignoranza li jgħidulek għal jiġi Ġesu. Meta kulħadd jgħid li hu kattoliku. Hija xi tal-mistħija għal min suppost tallimhom. Ħanajdlek ismani. Ara, daku tal-ħina divina. Tara, jew dak close up. Da meta kun żejr kien jgħiduli tħares minn fejn tħares lejk lura. U kont nkun żejr noqgħod immur f'naħa l-kamra u minn naħa l-oħra. U nipprova ngħajjih nagħmel ġurnata jħares l-emmula. U kbirt naħseb li da Ġesu veru. Ġesu jinnafda fik. Sekku Ġesu fini, U mingħajr ma taf, Alla volja titħaq ħafna minn daw l-strongholds. Waqt li tajdjadek li inti tlaqt minn Knisja Kattolika, inti tlaqt minna f'ħafna affarijiet ta' ma telqitx minnek għax għadek taħseb li dak Ġesu. U jekk nidneb naraħ jitkerraħ li. Jekk ma nisraqx ħallu naraħ jitbissim li. Dik il-kuxjenza tiegħek kundannak ġas taqra l-Bibja. Ħanajdlek minn fejn ġie dak trid. Dak ġi. Għaliex qed nuri dal-affarijiet biex noffendi l-Kattoliċi li biex norik li hemm mentalitajiet ġo fik li tant kemm ġew installati fil-font li għandek bżonn taqra l-Bibja biss biex tneħħihom. Għax inkella ħatibqa' tarah dan. Dat tip ta' Ġesu. Li mhux jekk skont il-Bibja da mhux Ġesu fejn hu xaru abjad. Għajnejh fejnhom tan-nar. Fejnhom saqajh ishom ħadid u bronz. Fejnhom orihom li. Mela jekk mhux dan Ġesu, mela da minnu. Titna tkun taf minnu biex mhux biex innigges, ħalli lilek tkun taf minnu, ħanajdlek kif ġidak. Dak kien hemm mara kien jisimha Faustina. Kienet soru Poland. Li mietet ta' żgħira ta' xi 33 sena marida waqt li kien kollu jidri la Ġesu. Għax ma baqax l-istess, ma baqax fejn ħin kollu. U kien joqgħod jgħid l-affarijiet u kien tiktibhom ġod diary. Jismu Divine Mercy in my soul. Of my soul. Ħaġek jismu. Ara x'qalha Ġesu. Vest? Di jgħidula l-apostlu tal-ħina divina. Jew is-segretarja tal-ħina divina. Ħankun miżun fi kliemi. Mela, Kowalska, Faustina Kowalska, wrote that on the night of Sunday, the 22nd of February 1931, temminx li miktubin daw x'kitbeti ħanaqralek. Issa jekk għandek farka sensu komun u farka knowledge bibliku għajd li jekkux Ġesu da li kienet jidrilha. Hemm diaries ħieħ ġast ħanaqralek ġiex sentenzi milli kitbet, all right? While she was in her cell in block, għaliex jgħidulhom cells. Għaliex ġo ħabs? Għaliex ikunu ġo ħabs daw? ċella tal-ħabs, għaliex ikunu ġo ċella. Jesus appeared wearing a white garment with red and pale rays emanating from his heart. Waqt li kienet fiċ-ċella tagħha Ġesu derilha libes l-abjad u bid-raġġi ħobbojot u ħomor ħirġi minn ġo qalbu. In her diary, fid-diary tagħha li tista' tmur tsiba notebook 1, items 47 and 48, kidbet x'Alla Ġesu. Ġesu għallek, open inverted commas, x'Alla Ġesu dan. Paint an image according to my pattern, the pattern you see. Penġi stampa f'dal-pattern li qed tara. With the signature, Jesus I trust in you. Ikun hemm ftit verità, fim. U ikteb Ġesu jiena nafda fik. Isma'. I desire that this image be venerated. Jien nixtieq li din l-immaġina tkun venerata. Ġesu qed tal-Bibja ħajdek. First in your chapel and then throughout the world. L-ewwel fil-kappella tiegħek mbagħad id-dinja kollha ridhom joqgħdu jivveneraw din ix-xbija. Meta Ġesu ġej jaqret ix-xbija tal-bima u ġej jerdu. Taf kif ħajerdu? Bin-nifs tam nifsejħu bid-dija tiegħu. Dak Ġesu veru. I promise, isma di, da, narġa ngħidlek, da. I promise that the soul that will venerate this image will not perish.
Jiena nwiet, Ġesu qed jgħid, li min jivvenera il-din ixbija ma jintilifx. Dak il-Vanġelu fejn di? Ġesu qed jgħid affarijiet kontra l-Vanġelu tiegħu. Fġieħ kemm hemm aqra l-Bibja. Dak mhux Ġesu. Galatin 1 vers 6 vers 9 għal miljun darba għall-istess ħaġa. M'intix tisma' Malta x'inhu jgħid. L-ispirtu minn din il-Knisja. Misħut anke jekk jidher anġlu tas-sema sabiħ dażdan. Fejn mar? Ejja law. Ikun misħut, Ġesu jgħid. Mhux qed nipprova ndaħħaq ħanajdlek. Itqu ta' għax dik tkun mediċina li ġej. Għal ma tiqbad jaqta l-Ispiritu Santu. U dak mhux Ġesu. Dik għaru kaza. Kowalska wrote in her diary, notebook item 414, that on Good Friday, fil-ġimgħa l-kbira, April 1935, Jesus told her that he wanted the divine mercy image to be publicly honored. Ġesu Alla li jrida pubblikament unurata din ixbija. Ta' mhix xbija toħra għall-istess Alla. Da skizofreniku Ġesu, għax fil-każ ma nibqax nimxu wara jgħid amen. Għax jien ma nimxu wara mġienen. Mhux qed nipprova nġib disrispett. Imma dak mhux Ġesu veru. Dak mhux Ġesu veru. Men fejn l-indiema inbidel. Ġesu mhux permessiv. Kollu ħniena. Imma qatt mu ħajdlek it's okay. Nifmek jien. Darba minnhom Malta dan. Ara ma tkunx jiblaħ. Pannannietu li jisimgħu fuq radio fuq it-television tagħmlu binfatta. Darba kunt flaqa, kunt għad niżagħżugħ, kelli bej 13 u 14 sena, ma nafx kemm xi ħaġa. U l-predikatur il-lokajtjani minn ġo Masiħa u bejt jitkellem fuq il-masturbazzjoni dan. U għallhom lin-nies kollha. Issa jien kieku kelli nistaqsil dak iż-żagħżugħ. Jgħidli xi tridni nagħmel miskin. U ħafna drabi nistaqsil Alla. Jekk kienx dik ir-raġuni għalfejn wasalt f'ħajti. Lew ħaġa ġalni nistħen ngħidlek il-verità. Li għamelek. U t-tina ħaġa ta' nix nifhem. Li daqqas Ġesu datajneħ kollhom nar mu kapaċi jaħilsek. U jien mhux ħankun bħal dak il-predikatur. U għad attent għax jkunu fuq it-television u jkunu fuq ir-radio. U ma nsemmihomx bisimhom għax għandna standard dil-Knisja, mhux għax ma ħaqhomx issemmihom bisimhom biex kun taf. Għax irrovinaw il-ħajt ħafna nies jekk jiklok imnieħrek ħokku. Issa mu ngħidlu hekk il-Ġesu jiklok imnieħrek u ħokku. L-aqwa li ma tmurx ma' ħafna nies aqbad partner wieħed ma jimpurtax Alla jaf. Rekk inti gej ma jimpurtax sib raġel wieħed u mur miegħu mhux maxra. Ġesu jaf, Ġesu jaf. Jaf. U anke int ħadkun taf. Meta tara hekk. Għadek fissadek fil-grazzja u għadu għet ikun ħanin għat jgħidlek please indem. Imma tnajdlek kull sekonda li għaddiet jala iċ-ċens. U ħatkun sorpriż ħafna, u xat li tarani, ħatkun sorpriż ħafna, indem najdlek. U pritka il-veritajiet ta' Kristu xejn iżjed. Irridu nimxu, għax għadna laqqas bdejna u rridu nispiċċaw. Mux ħankompli fuq di? Ok. Il-ħnina talla edem għal min jirċivija biss. Smajtni xatli. Għal min ma jirċivix il-ħnina talla, korla jifdal. Għalek għed nipridka dal-messagġ. Għax jt nkun bilanċjat u marċ nkun għattimur qoddim Ġesu jgħidli kif maċ dal-veritajiet ukoll. Kif ma ġibġ bilanċ. Dak jgħat l-infern ħabba fik, ara. Inti salvajt, dak jgħat l-infern ħabba fik. Għax tajtu l-libertinaċ. Mux għankun jininsa. Zgur li le. U hemm din misconception ta' Trinità li tittiqa fuħra li ma naħmiliex. Li Alla l-missir il-bojja, il-kattif, aħdar u kelb.
Umbat għandek il-Ġesu qed iżommlu jit waħda, għandek il-Marija tiżommlu jit l-oħra u l-Ispirtu Santu jdur l-emmulaw fis-sakra farfett. Mhux qed indaħħaq balla tiegħi, għandi li ġast qed ngħid x'in nies jaħsbu fuq Alla tiegħi. Kemm għandkom żball. Hekk taħseb li Alla ħares titlob l-Alla l-missiex ma jfejqekx u Marija tfejqek. Isma' naħa ngħidlek. Marija x'kien tħares Ġesu ma tarax data. Ħalli tkun taf iktar. Ma tarax il-da iktar. Tara l-imperatur tal-univers. Mhux qed inġib disrispett ngħidlek. Da ma jeżistix imkien. Dan titfaw fuq fil-flaw imut. Eżis ateisti li kollox ġi minn xej. Aqbad tarbija tfaħħa fuq fil-flaw iħda u tmut. X'ġejna minn Ted Paul. X'inti tajt? Dak kellu bżonn persuna biex jibqa' ħaj. Imma m'għadux bżonn iktar dik il-persuna x'kien Marija tħares lejn Ġesu ma tarax bambin. Tara r-re u l-imperatur tal-univers u ma tindaħalx u ma tindaħallux hemm minni mhux qed inkun pastas, laqqas meta kien ħaj fil-ġisem ma kien tindaħallu għax Alla. Biex kun taf ukoll, mur iktar għax Alla. F'kliem iktar polit li juża Alla tindaħalx. Aħseb huwa issa il-ħaruf fuq it-tron. Ħanajdlek ismani m'hemm xejn jiżbaħta mill-ħnjena tal-ħaruf. M'hemm xejn iktar ħelu minn ħina tal-ħaruf, imma kun naf ħaġa waħda li l-ħaruf f'dak il-ktieb ta' Revelazzjoni taf xejn li għandu wkoll korla. U m'hemm xejn iktar mor mill-korla tal-ħaruf biex tkun taf. Il-ħaruf m'għandux bżonn ikun liljun, ilbis tal-aljun, ir-re tar-rejjiet għalhekk ilbistu dan. Mhux għax jiena l-king, għax hu l-king. Imma dejjem noqogħdu nifirduhom. Liljun u l-ħaruf isman il-ħaruf jaf ikun feroċi daqs liljun ta' biex kun taf. Għax ma titkellem il-bib tkellem xi darbtej fil-ktieb ta' Revelazzjoni fuq l-għadab u l-korla tal-ħaruf. Il-ħelu taru kollha. Ġesu. Ejja mulej ħanlestuh dal-messaġġ għandu bżonn jasal. Isma' da Ġesu kapaċi jgħidlek ħares għandi xi kontrik ta' ngħidlek. Dak Ġesu m'għandux spina li jiġi jgħidlek għandi xi kontrik, jgħidlek inħobbok ibni. Ma issa l-minu tiegħu hemm grazzja u hemm ħniena u kif qal jekk qed taqa' eħe. Imma jekk inti qed tipprova tieħu xi tip ta' libertinaġġ ħabba dan, għax da balalu jgħidlek okej ma jimpurtax. Ngħidlek tal li jara l-qalb. U issa tkun taf jgħidlek fuq xi li jara l-qalb, ħalli nieqfu nużawu kollha kemm aħna din skuża bla sens li Alla jara qalbek, għax minn hawn oħra jgħidulhom qed nara qalbek imma ħantik skont temmejlek biex tkun taf. Mhux qed temmin nista' raħħilek. Ħares, Revelazzjoni 2 ħajbda jkellem il-Knisja. 5-7 jgħidulhom hekk. Daw huma Efesu, il-Knisja glorjuża ta' Kristu. U Ġesu bażikament jgħidulhom hekk ħatibqa' sejjer hekk. Waqt li għandek da kollu tajjeb niġu nitfilek ix-xemma ħatkun taf. Meta xi ħadd fit-triq jgħidlek nitfilek ix-xemma ġifri ħjoqtlok. U Ġesu hekk qallu ħa niġi nitfilek il-kandelabru jekk ma tindimx. Sa ftit snin wara dik il-Knisja kienet ineżistenti. F'dik il-Knisja jgħidu l-historians li kien hemm Marija, jgħidu li kien hemm Ġwanni. Għax ma baqgħetx qalba taqbad għal Ġesu. Imma jgħid ukoll x'għandek tajjeb dejjem sewwa ġifieri jgħid x'hemm tajjeb u x'hemm ħażin. U kien hemm kniesi kellhom tajjeb biss, għalhom tajjeb biss. U mbagħad jgħidlek hekk. Lir-rebbieħ dejjem hekk joqgħod jgħid. Lir-rebbieħ nagħtih jikol mistiġu tal-ħajja li hemm fil-ġira tal-Alla. Lir-rebbieħ. Ismani, aħna ngħixu f'kultura li kulħadd ħaqqu xi ħaġa. Meta kun żgħir jien kunu nagħmlu sports day. Kien hemm tfal moħħhom kuljum biex jiġru fil-futbol. U jien nara kif ħanisraq hot dog. U fl-sports day kun jagħmlu lna tellieqa. Sewwa immaġina li bes pijik it-tabjat, shorts, koxax xoxnin, Bert markaw, u flok abjad għax bil-forsi tilbes. U kienu jgħidu l-netilqu, u jien kont nitlaq niġri, dak ħajtu jiġri, u jien waraj nikol il-hot dog. Waqt li daqt niġri,
ketchup ma' wiċċi, ketchup mal-flok, tasal naħar oħra, ma m'tekx għalfejn tiġri. Xiġri tagħmel, xorta ħajtik medalja, mhux dik il-kultura tagħna. Kulħadd jieħu xi ħaġa. Tasal 30 wieħed tik medalja, titfewwaq ġo wiċċu għax kif kilt il-hot dog. Imma Ġesu dik mhux il-kultura ta' Ġesu. Jekk fiha ħafna jien dittok affruli, okay? Mhux qed nipprova nkun pastas. Isma', ejja nkomplu. Ara, ħares. Lir-rebbieħ. Mhux kulħadd ħajħu xi ħaġa, lir-rebbieħ. U jgħidlek eżatt x'irid jagħmel ir-rebbieħ. Mur aqra il-ktieb kollu dil-ġimgħa, kollha kemm intom. Mill-bidu sa 10 sa 10. Sa tejju nofs jħollok, issa jiena jħoll ħafna iktar x'noqgħod naqrah bil-mod. Ma mur aqrah. Mela, da żgur ma kienx il-Ġesu se jafesu, naqblu sehem? Żgur li le. Issa, Revelazzjoni 2 minn 8 sa 11 jitkellem fuq Żmirna. U daw jgħidilhom li x-xitan ħajxħithom il-ħabs biex jiġarrabhom u jgħaddu minn 10 tim ta' taħbit u jgħidilhom ibqa' fidil sal-mewt. Mhux ħajħlisom ta' ibqa' fidil sal-mewt. Mela għal dan għandna bżonn iktar bżonn Ġesu li kapaċi jagħmel xi ħaġa xi rid jerħisna mill-ħabs. Da forsi iqfu x-xerja u daċċuċati ta' fġieħ kemm hemm, kemm ma naħmilhomx. Iqfu x-xerja u daċċuċati, taħseb li Ġesu x-xitan ħajġu wiċċ imbuċċek. Il-Bibja tiegħi tajt li x-xitan laqqas kapaċi lisnu l-sem ta' Ġesu xi temtem għandu 10 minuti. Biex jipprova Ġesu. Aħseb wara kemm ħajmur ġo boxing ring miegħu. Jew di noħra, please Kristjani fuq xerjawhom, di x'intom tixxerjaw. Ta' x'id da x'inhuma. Daw dal-Kattoliċi. Qed jagħmlu tal-idej, għasra baħielu da. Nofs bin-nofs edin, mamma mija. Tiddi taħseb li x-xitan ħajjiġi wiċċ imbuċ ma' Ġesu jekk jgħidlu nagħmlu tal-idej. Men, rajt ħafna dak il-film, x'ismu dak il-film ta' trakkijiet. Over the top, x'qed taħsbu lil Ġesu? Ma tarax, mela x-xitan jistħoqlu qatt jiġi wiċċ imbuċ mal-Imperatur tal-Univers b'dak il-mod. Iqfu x-xerjahom dal-affarijiet, please. Mela dak żgur mhux ta' Żmirna, għax Ġesu jħallihom hemm biex imutu, letteralment. Jekk ħadd imxi wara Ġesu qott il-prezz. Għax jafgħallik tmut. Għax il-mewta tiegħek tajjeb iktar milli hu ħaj. U Ġesu interessat fl-erwieħ, maħna tant kemm aħna modija f'din il-ħaġa ngħidula ħajja u bil-kont u tieħu tfal il-futbol u m'għandekx ħin li taħsbek li ħadd tgħixha għal dejjem. Waqt li l-mera tgħidlek kuljum differenti. Li inti xieħ mill-bieraħ. Għalfejn taħseb li warba minnu u aktar minn bozza. Il-mera tgħidlek menx, noklu m'għadux hemm. Aħseb il-ħin qed jgħaddi. U intom li għandkom ix-xahar għandkom it-tikmix, ġifieri għax titqu. Mela dik żomma f'moħħok, il-mela Ġesu joqtlu b'nifs fommu jqerdu bid-dija tal-preżenza tiegħu jagħmlu tal-idej. Revelazzjoni 2, Pergamu minn 12 sa 17. Ja Ġesu jgħidilhom għandi xi ftit ħwejjeġ kontrik. Mamma mija l-ħares jgħidlek hekk Ġesu minn. Immaġina sakemm jgħid il-ħadd tieħru hija, imma immaġina jgħidlilek hekk għandi xi ħaġa kontrik. Min jaf kemm il-darba qal li hekk u m'għandunajx għax qed infittex il-da. Xi ħud qed iżommu mat-talim tal-Balam tad-dixxipli ta' Nikola. Daw kienu minn daw, sloppy grace, ma jimpurtax Ġesu jifmek men. Dawk hekk kienu mur fittixhom. Nobbu għadhom Ġesu jgħidlek mhux lilhom l-opri tagħhom. Ġesu kapaċi jobbot. Għandu l-hate crimes ukoll kontrih. Issa indem inkella niġi bla telf ta' żmien u naħbad għalihom bix-xabla ta' fommi. Tajt danu, daj qarbilhom biss irid. Mhux qed nipprova qed ngħidlek dawn huma l-Ġesujiet li inti għandek f'moħħok waqas taf. U qed iżommuk fejjat. Għax nabda minnhom hu Ġesu. Tnaqqax, hemm minn ma taf, għandek xbija f'moħħok imnaqxa li mhux hu u għandek Alla falz. Naqqax ta' Alla nieqes mill-ktieb tar-Revelazzjoni. Mhux l-istess wieħed. Tjatira. Revelazzjoni 2:29. Qatt marit ngħidha
pubblika din il-kelma, imma fil-Biblja daw ma jinteressani x'taħseb u min jisma'. Laqala Ġesu ngħidejjin, okej? Ara lila sa nixħita ġo sodda. U dawk li waqgħu fiż-żina magħha nibgħat fuqhom taħbit kbir jekk ma jerġgħux lura mill-emejl tagħha u lill-ulieda noqtolhom la. Ħalli jkunu jafu il-knies kollha li jienu dak li jifli l-ġewwien u l-qalb u jagħti l-kull wieħed minnkom skont ma ħaqqu għall-opri tiegħu mela meta tgħid Alla qed jara qalbi oqgħod attent għax jaf ħajtik x'ħaqhom l-opri tiegħek. Meta ngħidu hekk Alla qed jara qalbi. Imma qed ngħidu hekk għax minn għalina qed jara qalbi. Ma jimpurtax li qed nisbalja għax qed jara qalbi. Mhux hekk qed jgħidlek hemm. Jara qalbek. U biex wasal tagħmel hekk, qalbek mhux pożizzjoni tajba. Tajt danu! Dan taħsebu dan qed jgħidlek. Laqqas. Issa, il-Knisja tal-Ġobon, taf li mi? Filadelfja. Revelazzjoni 3 minn 14-22. Jiena naf l-opri tiegħek. Jiena naf l-opri tiegħek, nafhom l-opri tiegħek qed jgħid Ġesu. U naf li ant kiesa u laqqas ħun. Taf x'jgħidu? U la mentix jien nobsqok minn ġoħalek. Nistgħu nagħmlu messaġġ ieħor tisimgħu għal ma skandarix daħħu ruħek meta Alla jirrametti. Meta Alla jirrametti. Tant qallajtu għax la int kiesa u laqqas taħraq. Meta Alla jirrametti. Tista' dardar l-Alla u mhux qed nidej. Da Ġesu veru biex tkunu tafu. Iħobbok mimli ħniena, jibqa' jtik iċ-ċans, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk ma tindimx u ma tarfux għar-reta l-univers li hu, ħadd tieħu din naħa li ma trid ngħidlek ma tix tintaqa' magħha da. Please tintaqax magħha. L-Odiċea, mela da mhux tal-Ġobon naqqas għax insejt norijulkom. U daqqas kollha daw qed jisilquk minn minnu Ġesu veru. Laqqas imqara mluħ xaru abjad għall-inqas tajt għandu xi ħaġa xejn. Iħallik tagħmel li trid. Darba Mario De Bono għalli xi ħaġa u xxukjatni. Mbagħad wara fimtu. Għalli inkelli Ġesu kien joqgħod jara l-porn miegħi. Għadlu veru, għadlu x'għamilt biex waqft. Għalli l-ewwel kont noqgħod nimmaġina qisu hemm il-pastor ħdejja. Dik twaqfek żgur milli tara. Immaġina l-pastor. X'qed tagħmel brother? Jitlaqlek labtit men għal-pastor. Aħseb wara Ġesu. Għajdeħ tan-nar. Xabra jirġa' minn ġuħalqu. Tikkundanna x'rek jekk hemm, okej? Ġesu jħobbok, ara Ġesu, taf x'jobot, taf x'inhi d-dottrina tan-Nikolaitins 50 kliem. Hekk irrid jien. U ħanġib kull skuża biex nagħmel ir-rid. Imma sakemm ma tridx, u qed jaħdem ġo fikri biex ma tridx. Jiġu ma tikkundannax ruħek. Basta ma tridx. Basta ma tridx, sakemm ma tridx taħdem il-grazzja. Kif tajdu hekk irrid jien. Ħanajdlek ismani, il-pastor persa ferħan bija. Jekk irrid nafaslu l-buttuni biex ma jibqax ferħan bija, nafaslu l-buttuni, naf x-buttuni għandi nafaslu kif taf il-mara tiegħu u l-jedu. Imma mhux kan nafashom l-buttuni. Għaliex ħa tafaslu l-buttuni l-Alla? Tafaslux il-buttuni ħajibqa' ħelu. Ħalli ma jkollok qatt n-naħa tal-kolla tal-ħaruf. Tara ħlewa tal-ħaruf. Qed inġib eżempju naqa' li kuljum, fimt? Għalhekk qed insemmi l-pastor tafu kemm nirrispetta, mhux qed nipprova waqqaċċajt xejn. Imma qed nipprova ngħidlek jekk tirrispetta bniedem li jekk għandu jkun dak il-mod. Mela r-re tal-glorja kemm iktar. L-Odiċea. Revelazzjoni 3 minn 14-22. Jien naf l-opri tiegħek. Le. Eżatt. Vers 17. Ara, jien fil-bieb qiegħed inħabbat, jekk xi ħadd jismani jiftaħ lill-bieb u jien għandi nidħol u nikol miegħu. Da, qed ħabbat lek ara. Daw jiddispjaċini huma stampi effeminati ta' riġiel. U mhux qed nipprova nkun pastas bl-ebda mod. Ma juru l-ebda forma ta' imperatur tal-univers. U mhumiex hu.
اسمع ها الفيس هاتيني نعم هلي زم لنا على الميكروفونك زم ده في ايديك يقعد له طيب هو بنو مخه كم كورينا شي تتغير رجع جيبي هارس مال انا البامبين ما نيجي البينا الفيس نايد لك قدام كل هات كم انت حبيب طيب ونحبك فير زم لي زمنا دان مش جسو ده لقز ده لقز لسه نبقى زيك لقز عنده سكالدا جو ألبوم شيرشيت بروفو بنجو من ده لقز أربنك بالسريت ده وكله مش جسو اسمعني 98% مش جسو 100% مش جسو ثانك يو الفيس تبقى بيها تبقى تسرقتها في الكنيسة ولا الفيس هو حبيبته فيرو بالسريتا يلا سيبوا هات بحاله كلها كمنتو ريفيلاسيوني 4 اياش كاملنا سيرين اوكي ريفيلاسيوني 4 من فيرس 2 اسمع دي منه فيها خاصيتنا مرفوخ في السبيرت ورايت ترون موقف في السماء ويهد بالأدب فوق ترون والديرة ذكر بأدب الأدب كانت إذا ديرة حجرة الجسبرو وتالكورنالينا ومدور الدرون أو سلعة دون نازميرالد أو سلعة ميشتل LGBT كانت تاجسو أفنا قبل كانت تحتيه هات مندوك لين فول أو سلعة جس بيش كنت مد هلفال مدور ترون 24 سجو فوقهم بالأدب 24 شيح إما جناخهم جو مخهم ده هذا عينك هو إما جناخهم لبسين الأبيض كورونا الدب فوق راسهم مترون رايت هرجين برا أخسي استرات جفري كيكو كوين الجسول يالمونا هنا والسبرو هكام تايت سبيتايت لفين وسابا تورتش مشاولة قديمه إيه مادونا دي أتاوى الاستياس دي الكلمة كمان فلاش أتتملك أتتلبى ما تدوه أتتا إيه مادونا أو نسمة طوري في كريستو أدو سيرينيك تعود الكلمة يا مادونا أتايد لا مادونا عيني أكو أتعملتا مادونا عيني مادونا إرهيلا مش هيك يسمع شرطة ياك الزربونة تيجي كرمية تنحرق شالية جسو يجي في حفنا من ناس مالتين كي كنت بجيهم في السيتواسيون كي يعملوا إيه مادونا أس كيف تايت يكنولوجياو يعرفوا جراتسي اوكي هما السبا سبيرتو تالا اسا شنو هما السبا سبيرتو تالا شو علموك الموزيو علموك ليام سبا دونة الاسبيرتو سانتو اللي يجد بوهرة ارفيما كونسل أوا بيتا بزات الله دوك هما السبا سبيرتو المسيا ومرأرة شايد لك الكتيب تال الداتا الكاثوليكي مش نفتكر بهرسة الكاتيكيزم تاع الكاثوليكا هو كم مكتوب ما عندوش يقسم على البيبيا امديسا دواني تاع الاسبيرتو سانتو مش داوك ومش هندخل فيهاش فيرو ميم شانس مالا جبر ده جاسو مش جاسو اللي تقعد تستأسي حكيك كوش خاطر هو باينابل جوز يا بيتش جوز ومش جاسو ده اللي تقعد تستأسي كونفيرما الكونفيرما تيني كونفيرما تاع الكونفيرما وجبتو اسمه مسيس داوت فاير عشان جبني الجاسو اسمه مسيس داوت فاير يريد كونفيرما يا مكتوب اما ريد كونفيرما اوكي ريد كونفيرما فوق الكونفيرمسا الجاست ما تيجي تعمل جنب مكتوب مان ما تيجي تعمل جنب مكتوب ده زي كايت مش تعمل جنب مكتوب عشان كان مكتوب من بزون لابدا كونفيرما كيف تقعد تحت ما شاهد تقعد كل ضربة تايدو تيني كونفيرما اللي أنا جاية باي التحلي كامبيني ماني بيجي نتيجي الكونفيرما ما تسبوس تبع الشغل يقول يتنقرأ الباساج سبوست ما ده الإمبراطور تاع الأونيفيرس مش مسيس داوت فاير
Qudiem it-tron vers 6 rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ qisu kristall u f'nofs it-tron madwaru 4 ħlejq ħajjin kellhom għajnejn minn quddiem u minn wara. Qed tisma' xew miktub minn. L-ewwel ħliqa ħajja donna l-jum, it-tieni ħliqa ħajja qisu oġol, it-tielet ħliqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem. Insomma jkompli sejjer. Rabes ftit. U l-4 ħlejq ħajjin kull waħda minnhom sitt ġwiena ħrajthom kollhom għajnejn kemm madwarhom kemm minn ġewwa lejl u nar ma jieqfu qatt titennu 24/7 daw sejrin hekk ara. Ma jieqfu qatt. Għaddis! Il-mulej Alla jista' kollox li kien li hu li ġej. U kull darba li ħlejja kienu jagħtu glorja u ġieħ u ratti l-ħajr il dak li kien fuq it-tron li huwa l-dejjem ta' dejjem l-24 xtieħ jinxteħtu quddiem dak li qed fuq it-tron jagħtu qima lilu li jgħix għal dejjem ta' dejjem. Jgħidu l-kuruni tagħhom quddiem it-tron jgħidu jistħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa' l-glorja, il-ġieħ, is-seta għax inti ħlaqt il-ħlejja kollha. Huma kienu nħolqu bir-rida tiegħek. Issa, ħanajlek x'nimmaġina jien. Għax hekk ġibni, my friend little Mr. Jesus. Issa inti timmaġina ħanimmaġina lin-nifsa ħalli ma poġġix lilek. Kif ġibna l-Ġesu. Tidħol hemmhekk. Dawet jagħmlu hekk. U inti ħatidħol hekk nonxalant hemm ġew. Jew tidħol ma tiegħek għax la fiżlav ma raġel ieħor l-ambrazzetta. Ara naqas Steve. Ara xi ġmien għandhom da serki Steve. Kieku dak il-ħin u x'eternità jagħmlu jgħidu dak il-kliem jieqfu ħarsu lejku l-anġli kollu jħorġu x-xabla għax jgħidu xejn ħażina daħlet l-istupidax nidħol ġenna. Men, xi darba ħatara ta' wiċċ imwiċċ. U ħajkun hemm nies li taw ħajjithom sħiħa Alla. Ħadkun qiegħed madwar nies mhux mediocre Christians da u backsliders. Ħadkun ma nies li qasmuhom min-nofs, qatawlhom rashom. Itterturawhom, qattawlhom il-partijiet tagħhom ġenitali biex forsi jgħidu Ġesu ma jeżistix u mhux veru. Ħadd kwett tagħmilha ma' nies li qalu jiena ħanitferra bħal drink offering. Ma nafx x'inhi bil-Malti, drink offering. Mhux ħadkun mal-Kristjan li mdorri naraw ta' sfortunatament, ħadkun mal-krem della krem. Taw ħajjithom sħiħa u naqra oħra. ħatkun ma' nies li kapaċi jgħidu to live is Christ, to die is gain. U ħatibda tirrealizza li l-ħajja Kristjani tiegħek kienet tevolvi biss. Ġlida fil-karozza sal-fellowship, twissija tfal biex jgħodu bikwietom, amen, halleluja, f'nofs it-tok qabdek il-ġuħu titlaq lem. Ħanajdlek ismani, darba xokk jgħid ruħi, darba kien hemm bniedem jiġi f'din il-Knisja. U mhux ħansemmih minnu għax mhux ħajju pjaċir. U studentu għax kien għaddej minn żmien ibes, minn għalija ħanajnu jien. U kien għaddej minn sitwazzjoni impossibbli. U waqt li minn għalija jien ħan ikkunslaħ, qabad ikkunslani hu. Ngħidli kif tidher il-ħajja tat-talb tiegħek. U ma kienx qed jiftaħar għax veru għandu mħabba kbira, ma kienx qed jagħmelek biex jgħidli. Insa mhux ħajlek qas tkun taf minnu. U warieni dan. Tella l-qalziet. Għatlu kif titlob inti, u beda jgħidli kif għattalħin fit-talb tiegħu. U tella l-qalziet. U għarini li kubteħ kienu kallu. U għaw kienu kallu kol. Dik kienet il-ħajja tad-devozzjoni tiegħu fis-sigriet. U dak il-ħin ħassejtni l-iktar Kristjan fjak li qatt teżista. Mhux jerta li jeħta, ammirajtu. U dak kien għaddej minn sitwazzjoni impossibbli. U kien jgħidli s-sitwazzjoni ħaddur. Ix ħanajdlu. Word of fate aħna mhux ħanajdlu xi ħażina. Mela. Bek ħaddur qed ngħidlek. Ġomma kont ngħid impossibbli hemm irrida ta' xi ħadd ieħor. Jgħidli s-sitwazzjoni ħaddur. U sitwazzjoni daret. Mhux qed nipprova nippretka opri. Ismani ħanajdlek. Waqt li qed nippretka l-messaġġ qed nixrob it-te u nikollu ħodt crossbuns biċ-ċikkura ta' xred lill-mara. Jivri minni jgħataw għax sumt ħafna. Jgħataw għax mbabba l-grazzja tal-Alla. Ma ħajasal żmien li tafx tajt il-Bibja li x-xogħlijiet tiegħek ħajġu provati bin-nar. Bin-nar tal-Alla li jkun ma ħajġu provati.
Ġifieri iridu they withstand li jieqfu kontra n-nar tal-la. Isma' ngħidlek. Fejn ktibta Ġesu. Eżatt, f'dak il-vers Kurintrin jgħidlek li hemm ħafna materjal wieħed jista' jibni bih, fundazzjoni Ġesu Kristu ma ħafna materjal li jibni fuq il-fundazzjoni li Ġesu Kristu. Deb fidda ħaġar prezzjuż injam xuxlif u tiven. Mela, jekk it-tiben tipprovaħ bin-nar x'jiġi? Irmiet jisparixxi. U l-xuxlif u l-istess, u l-injam u l-istess. Jiġifieri tista' tkun qed tibni bihom. Issa nistaqsik mistoqsija oħra. Jekk id-deb tipprovaħ bin-nar x'jiġri? Ġast jibda l-forma u tippurifika. Ara, l-ewwel ħaġa qed tibni fuq il-fundazzjoni, għax jekk qed tibni fuq di, laqqas il-fundazzjoni m'għandek tajjeb aħseb wara tibni kemm qed tibni fuq bid-deb. Mhux ħu tal-liħu xlief għandek. Imma kun naf li l-Bibja tgħid aħna kollha ħanidru quddiem it-tron tal-ġudizzju ta' biex kun taf. U mhux ħajkun hemm skużi iktar ta'. Kulħadd ħajħu laqgħu. Xogħolok quddiem kulħadd ħajjiġi provat bin-nar. Mhux bil-love is love u ma jimpurtax u nifmek u għax kien qed jiklok imnieħrek ħakkejtu ta'. Sa tħokku mnieħrek. Mhux qed nipprova nagħmel l-alla bojja. Imma Ġesu qal li ħajasal żmien li l-mejtin jisimgħu il-leħen tal-liben Alla u ummu. Jallet jisimgħu il-leħen tal-liben Alla, jgħidlek indem. Kun naf li fid-dinja waħda mill-iktar komoditajiet prezzjużi u rari hija d-deb. Għalhekk 1 ounce deb xi 28 grams jidlhom jiswa xi 2300 spot. Fil-ġenna mhux hekk, it-toroq huma tad-deb. Hemm abbundanza minnu. It-toroq suppost ikunu bit-tarmak, ġifieri it-tarmak u d-deb fil-ġenna l-istess ħaġa tant kemm hemm. Taf x'inhu skars fil-ġenna? Sekondi mejx għal Ġesu. Dak ċans wieħed għandek sekondi mejx għal Ġesu. ċans wieħed. U kemm tgħix minnhom dawk biss jifdal. Dawk skarsi, iktar mid-deb. Għalhekk ħajjipprovaħħomlok bin-nar. Għax meta taħraq ħajtek u ħajfdal ix-xogħol biss u relazzjoni tiegħek ma' Kristu li twassal ix-xogħol mhux qed ngħidlek tagħmel okay? Just qed nipprova nindirizza r-rat race. Li taħdem 3 full times u 4 part times ħajinħaraq ħuxlief. Seta kellek it-tifel tiegħek l-aqwa football player tad-dinja ma nafx jisimhu. Dak x'ismu Ronaldo. It-tifla tiegħek seta kienet l-aqwa kantanta. X'ħajfdal. Kieku kellek taqbad ħajtek u taħraqa fil-fjamma Alla. Ħajfdal. X'ħajkun hemm deb. X'inhi r-rarità li ħad toħroġ minn ħajtek, l-iskarzezza li ma ssibx l-univers. Alla kollettur tal-iskarzezza huma sekondi mejx għalih. Għax il-ħajja hija maħduma b'tali mod li ġalek tlaħseb li minn taħt mut qatt u biex tgħix għalik u biex tħalli xi ġewwa warajk. U Ġesu qallek biex ma tagħmilx hekk. Ma temmix mur Matteo 6. Għallek biex ma tistax teżori li tikollek għamla u jikoll istadijt imma fil-ġenna. Ismani, ħanajdlek, għara ma taħsibx li dawk ħatija taħħom dajjen ta' kun għet ikellem li fuqhom. Tit tkun responsabli, tit taqla l-ħobza ta' kull-jum u tit taħdem imma tit tifhem li taħdem biex tgħix, mhux tgħix biex taħdem. Niprofa nħanħalli, ok? Ġesu veru ħatmu kapaċi penġieħ, għalek għatmu għattilħal penġieħ, anzi għal penġinix, please. Għax l-ebda artist fuċ l-art ma ħajoħroġ b'xi ħaġa li teqreb lej kif jidher.
xtaqt nidħol ħafna ma ġajlna fuq kif Alla jekk inti timxi miegħu huwa l-Alla li huwa lik mhux kontrik. Li the enemy of your enemy is your friend, your enemy should be the devil. U li dak li Ġesu jsejjaħ missier huwa missierek. U li hemm xi ħaġa li jgħidula li l-ġudizzju jkun magħmul issa mhux kontrik imma lik. Għax he is the lifter of your head. Mhux hekk. Matthew, ejja, Luis, nipprovaw nagħlqu. Tuni ċans, ħana għax nistaħan li barra. Ara ma tirnexxilek ma jfettillekx tibża, ta'? Min jibża minn l-awtorità divina, aħres lejn l-art. Min jibża minn roadblock, min ikollu karozza drogi. Jekk inti mixi 8 feet ma' Ġesu m'hemmx biex tibża. Ebża jekk bħal hekk tajt ħaġa u fis-sigriet tgħix ħaġa oħra. Ħanajdija, okej, ġas antik tixbiha. Meta kont żgħir, believe it or not. Tgħix kemm kienu jibbulijawni. Ħafna. Għax missieri kien jgħid li ttihomx lura. Għax Ġesu kieku ma jtihomx lura. U kont naqla d-daqqiet u ma nagħtix lura biex nobdi l-missieri. U mbagħad biżmien tiġi biża'. Għax tweġġa ma naqla d-daqqiet, allura tibża toħroġ fiġilieda. Però Alla kellu mezz li waqt li kont nara missieri minn imkien kien jitfaċċa missieri. Darba minnhom hemm jisimha Biżebbuġa Triq San Ġwan, missieri kien batni fis-summer school tal-kappellan biex nitgħallem l-arkett. Għaż naf x'inhu arkett, imma kont nagħmel affarijiet li kien jgħidu u kont ħadd l-oħti miegħi. U aħna sejrin lura d-dar ġiex tfaqal dew jiġru warajna biex isawtuna. U bdejt niprofa niġri nġal l-oħti tiġri iktar għax ma jdomx isawtu l-oħti, fim ma tarax ħadd ma jmiss l-oħti. U veru kont beżan. Għax kont naf xiġri ma tjabdejtuk, subien. Jekk hawn xi tfal ismani, jekk hawn xi tfal qed jaraw jew whatever li qed tkun bully, ismani, il-bully xi darba jsir hekk ta' biex tkun taf. Illum dawk il-ġiex tfal nikolhom jekk irrid, Ġesu jżommni biss, wieħed minnhom joqgħod warajja u nfakru. Ngħidu tiftakar? Illum Ġesu jżommni biss billi nkun jien il-bully. Għax il-biża titlaq ma' żmien ħalli tkunu tafu tfal moħħkom hemm. Għax l-affarijiet jinbidlu l-folja tiddur. U niftakarni qed niġri qed nipprova nipproteġi l-oħti u f'daqqa il-ħin jgħaddi missieri. U x'ħin rajtu għad niftakar sissa sense of relief li kelli qatt ma ninsa. Għax missieri kien jgħidli hekk. Kien jgħidli hekk missieri, fimt? Is-sawwaġġ tkompli xtati, imma jekk xi ħadd imislu t-tifel għax jaf x'tifel għandu, ħadd tagħmel missierijiet ma joħroġ imbagħad minn John Neighborhood għax ikun hemm id-demm. Walla l-missier hekk l-istess. U għaliex ġaribni? Għadlu qed jiġru għajna ħajsawtuna għalli min. Għadlu ġejjin minn hemm fuq. Qatt ma raġgħu jkellmu dak it-tfal. U kun naf jekk inti ma rejt illum dan l-Alla feroċi, jekk għandek bżonn tinħeles dan l-Alla feroċi, kif jara inġustizzja li joliedu, saqt inkompli naqralek fi jgħidlek ħalli naħlu ħinu l-vendetta issa. Jgħidlek inti kompli jaħfer, kompli bierek, kompli jitma l-adu tiegħek itlob għalih, ħalli fejdi. Ħanajdlek, meta kont immur id-dar jiena u kont ngħidlu l-missieri, da, għamlu li hekk illum l-iskola, kont nara jnejn missieri jinbidlu. Għax kien jaf li t-tifel tiegħu qed jgħid il-verità. Is-siddi f'qalbek tibqa' bħal Abram. L-imħallef tas-sema u l-art ma jagħmilx li hu sew jekk insib 50 ġusti ħadet il-belt le. 40 45 qallu le. 40 le, 30 le, 20 10 le. Tibqa' iġġib skuża għal jom miegħu. Aħfrilhom ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Darba minnhom hawn bniedem f'din il-knisja mhux ħansemmi jismu kollha tafu minnu. Kienu qed jiġi persegwitat u raġel Alla beda jgħidlu x'ħajġrilhom dan nies. Jgħidlu da ħajġrilhom hekk, da ħajġrilhom hekk. Taħsibx li ferata. Beda jitlob iktar għalihom le mulej. Ma jkunx hekk mulej li jiġrilhom dan affarijiet. Le mulej, inti ma tagħmilx hekk mulej. Birikom Ġesu u jibgħatilhom il-messaġġ Happy New Year. Ġesu jħobbok. Dik ispirazzjoni. Mela mulej ma niflax niżjed neqridhom. Inti kun naf li hemm dan
l-imħallef tal-univers. U x'ħin jara li qed isurulek inġustizzji u inti innoċenti xi ħaġa ħadqum ġo fih. Jekk ix-xitan qed joppressak, xi ħaġa ġa qamet ġo fih. U llum ma jgħid inħeles. U jgħid fiq u jgħidu li għandek bżonn. Nistantik iż-iskritturi kollha nixtieq narħomlok m'hemmx ċans. Alla għal niesu ta' isma' ħares, il-kastigi tal-Eġittu għalfejn taħseb ġew fuq l-Eġittu. Għal niesu. Ara ma tmislux jgħidlek kif qal il-pastor naqqax ismu fuq il-pala ta' jdejk. Ara ma tmislux il-ħabba ta' jnejh jgħidlek. Għax dak kollu li jorik kemm jaf ikun feroċi, dak ħajkun qed jaffaċċja meta jiġi kontrik. Imma inti tibqa' qalbek safja. Tixtieq li ma jaffaċċjax b'dak il-mod, tibqa' jidlob għalih u tbierku. Karrabanda. Ġesu! Ejja nieqfu b'din l-iskrittura. Ma rnexxilniex naslu imma nemmen li wasal li kellu jasal. Revelazzjoni 22. Spoiler alert. Għafu kif tispiċċa l-istorja. Halleluja għal-ħaruf tal-Alla. Vers 17, l-ispirtu u l-arusa jgħidu Ejja! Maranata! Skonċeja u koll. Mux ejja xbajt nħallas il-kontent dawn. Ejja Ġesu ma niflax iżjed. Jaqfinaj. Uħu postok bħala soldat ta' Kristu. Li jiflaħ jaffaċċja id-diffikultajiet tajlek il-Bibja. U għajtejja, għalajja, ħataraħ jirrenija. Bħala soldat, bħala sultan. Rod of Iron. Xinu Rod of Iron bil-Malti? Għandi bżon naqra bil-Malti. Xetru tal-ħadid. U ħajati wieħed lilek qalu koll minnhom. U ħadd irrenja fuq in-nazzjonijiet, tafal fejn ħadd irrenja fuq in-nazzjonijiet biex iġġib l-ordni bħalu. Ħadd mu ħajamel li jrid għax int ħajkollok xetru tal-ħadid. Allura issa meta tgħid Halleluja! Il-ħaruf tallak u nafa li xettajtek, mhux għalek xi ħadd ieħor. Għax tiegħu mal-ġnus kollha. Din waħda mis-songs favoriti tiegħi. Dak kitibha. Sarrabakia rabranda. Ġesu. Min jisma ħajajt ejja. U minu bilaċ isma l-ħniena. Minu bilaċ ħajjiġi ħajjiħu bxej mill-ilma tal-ħaj. Bxej. Waqt li u daqsek ferroċi tal-bizza majestus dal-ktib jorik il-majesta tal-la u l-mizzerja ta' min jiġi kontriħ. Et jgħidlek ejja ħantik x'tixrob xej. Xiex bojja Alla minnu itjeb minnu. Jgħid li jistħoqlok, mur għalek tibtaf li jgħak jgħid jgħafajt ma jistħoqlok. X'kien xi darba ma jistħoqlok, x'sejt jistħoqlok. Min ħajamel hekk għalik? Min kulħadd irid jippunta subajh lejk u jistennik tisbalja biex jgħidu tara dili ngħid jien. Tara kuddili ngħid jien. Meta tara nies bħal dawk ħajjithom qiegħda taħt magnifying glass qed jistennewk tisbalja biex jgħidu tara. Min jagħmellek hekk? Ħlif l-imperatur tal-univers, Ġesu. Ħanaqbel ftit, il-grazzja ta' Sidna Ġesu tkun ma' kulħadd, grazzja wkoll. Revelazzjoni 21:5-8 jgħidlek, jarġa' jgħidlek l-istess. Ara ħanġeddet kollox. Ikteb, għax dawn il-kelmiet huma minnhom ta' min joqgħod fuqhom. Dawn huma kelmiet ta' min joqgħod fuqhom, mhux ta' min tibsa taqrahom, tittoqgħod fuqhom. U għalli, jien l-alfa u l-omega mhux it-tieni wieħed. Il-bidu, it-tmiem, mamma mija x'majjestarret għana Ġesu.
Kif tista' ma teċitax ruħek x'in taqra dal-kliem ikollok abti tiġri mal-kamra anke jien li ma ħobbx niġri kolli abti tuqum niġri mal-kamra. Halleluja! Kif jista' ma jekk ma jeċitakx dal-kliem, int mejjed doppju men. Jarġajdlek li l-mobillaċ jinnis bxejn mill-lajn tal-ħajja. Daw jiridhom ir-rebbieħ jiena nkun Alla tiegħu jkun ibni. Fejn hu l-kattiv? Jien ħankun Alla tiegħi qed jgħidlek int ħadkun ibni. Min qabel il-fundazzjoni tad-dinja qatt jażel l-imsperma qatt għażel lilek. Inti jagħtaw with purpose biex tirrenja bil-rod of iron. Xetro tal-ħadid. Okay, imbagħad il-rebbieħ li dak li ħares sal-aħħar. Tarek tlifa salvazzjoni. Sa l-aħħar. L-opri tiegħi nagħtih seta fuq il-ġnus. Min itik seta fuq il-ġnus ikunu tiegħu. Biex imexxihom xetru tal-ħadid bħal min ifarrak il-bwieq tal-fuħħar. L-istess kif jien ukoll ħadd is-seta mad missieri u nagħtih ukoll il-kewba ta' filgħodu. Ir-rebbieħ nagħmlu kolonna fit-tempju tiegħi. Min fej qatt iżjed ma joħroġ. Qatt min ta' toħroġ. Kolonna. Halleluja. Ġerusalem il-ġdida kulħadd jafhom, come on. Mhux ħankun preżentus u ngħid isma' l-Ispirtu x'qed jgħid il-Knejjes, imma l-Knisja li jimparti minnha nista' nitkellem u nista' ngħidlek. Isma' l-Ispirtu x'qed jgħid il-Knisja. Għandek bżonn tagħmel kontijiet? Serraħ moħħok, il-maġġoranza tal-Kristjani kun hemm. Jgħidula backsliding. Meta tkun tissir komdu tiġba tiġġieled, taċċetta tgħid whatever. Meta tibda ddejqek il-Knisja b'dara kollox żejjed aħjar. Backsliding, qed titlef il-ġista li x'inti suppost tiġbed l-arja. Il-ħaruf qed isejjaħlek biex jurik il-ħniena. Jekk int ma tafx minnu Ġesu, ħanajdlek ismani, kamera stan-nofs, provaw jekk jista' jkun iġibu n-nies minn wara. Isma' ħanajdlek, Ġesu huwa dak li jxebba. Jekk qed tfittex il-Ġesu, Ġesu biss jissodisfa. Kemm minnkom ollu jdejkom. Kemm minnkom fittixtu fil-ħajja, provajdu affarijiet u xejn ma ssodisfakom. Kont naħseb li kulħadd jolli jdej. Kemm minnkom duqtu l-Ġesu? U rrealizzajtu li m'hemmx sodisfazzjoni li fih. Daw kollha mġienen. Daw kollha mġienen daw. Hekk telbu lix-xitan bit-testimonjanza tiegħek. Għalhekk kien kollu jiġri wara jipprova jieħdok lura. Għax telbu bit-testimonjanza tiegħek, bid-demm li ħallek u billi ma tħobbx ħajtek sal-mewt. Kattarraba. Halleluja. Ġesu tiegħi huwa iktar għoli mill-ġerms ukoll. Mhux ħanaħli ħelu insa. Mhux ħanaħli ħelu jagħtuni budget. Bistu 44 cents il-budget. Halleluja. Moment serious, okay? Ġesu jħobbok. Ġesu jħobbok. Xem li jżommok mill-li tkun ma' Ġesu. Il-loka dik il-ħaġa f'ħajtek li tajt din hija l-ħaġa jien li żommni mill-li nkun hemm fejn inkun. U f'dal-ħin hu deċiżjoni daqshekk biss tagħmel ta' deċiżjoni. Il-grazzja tiġi minnu. Hu deċiżjoni. Halleluja. Karra raba xelli redej. Salla raba kata. Qabel naqtaw tista' tkanta dik il-biċċa l-inħobb jien il-bridge. Isma' l-kliem. Isma' l-kliem. Hin imu karrabaxxa la rabassi kadarara.
Xteħtu in imun L-imħallef fuq l-imħalfin Kol gloria imrodda L-Kristu Ġesu divin Għax tijek u mal-ġnus Tijek u mal-ġnus Kolla tijek u mal-ġnus O Alla kbir setan Tijek u mal-ġnus Tijek u mal-ġnus Kolla tijek u mal-ġnus O Alla kbir setan O Alla Għamel ħaq min din l-art O Alla Għamel ħaq min l-art Arrabakja rabasċata O Alla Għamel ħaq min din l-art O Alla Għamel ħaq min l-art Grazzi Ġesu, karrabaxxa Għax tijek u mal-ġnus Tijek u mal-ġnus Kolla tijek u mal-ġnus O Alla kbir setan Tijek u mal-ġnus Tijek u mal-ġnus Kolla tijek u mal-ġnus O Alla kbir setan Thank you. All right. Għanistaqsikom għal-moment ta' adorazzjoni qudiem l-imperatur tal-univers. Għanitlob li kulħadd jilqajnejk, please, toqgħodux tiċċaqalqu l-ewwel hemm, ara ma tellefx il-ħadd ieħor f'dal-ħin. Jilqajnejk kulħadd. Kulħadd jilqajnejh. U ħares lejn dan l-imperatur tal-univers li ġi dan l-alla ta' gwerra biex jagħmel gwerra on your behalf. Halleluja. Nirringrazzjawk Ġesu li inti li mħallef fuq l-imħalfin, inti li mħallef li kull imħallef ieħor fuq wiċċ l-art irid jagħti rendi kont lilek l-iktar wieħed għoli ħadd ma bħalek. Nirringrazzjak li nistgħu nsejħulek Alla tagħna. Dik għandha tkun veru pride jekk hemm xi forma ta' pride tajba li ssejjaħ lill-imħallef fuq l-imħalfin l-Alla tiegħek. Kurra bakija radara salara manki. Mulej Ġesu, Spiritu Santu, nitolbok issa stess biex tiftaħ kull qalb beraħ bħal portiera biex tindirizza areas li għandhom bżonn jiġu indirizzati f'kull ħajja f'kull persuna mill-kbir sa żgħir f'dil-kamra Ġesu. Sundara la bakjere dessej. Nitolbok biex il-lejla bħala knisja fejn hemm bżonn niġu f'indiema ġenwina. L-indawru tmun. Sara bakjera daxa. Intu il-qima Ġesu, inti li mħallef fuq l-imħalfin. Nitolbuk għal dak il-jum mulej. Mulej tħallix li ħajjitna tiżluq minn bejn subajna mulej. Mulej tħallix naslu qudiemek bil-ħuxlief. Nitolbok mulej biex naslu qudiemek bħaġar prezzjuż, fidda u deb mulej. Affarijiet li jiswew Ġesu. Affarijiet skarsi fl-eternità. Nitolbok mulej li ma jkun hemm l-ebda forma ta' mistħija. Jew regret li stajna minna xi ħaġa oħra. Fuq is-sodda tal-mewt tagħna Ġesu. Imma ngħixu ħajja sħiħa mejxa għalik f'kull sfera fejn inti pjantajtna Ġesu. Oh Ġesu, kemm inti tajjeb mulej. Kun darra bassej. Mela, YouTube. Xakattara. Ħanajdlek. Dan Ġesu fjeru.
trida mill-ħniena f'Ġesu veru hemm il-ħelsien il-maħfra ta' dnubiet imkien neħlif fih. Ħatagħmel deċiżjoni għal Ġesu llum, ħatibqa' ddur fl-istess ruqa, ħatibqa' tiġri mingħand saħħar għal ieħor biex forsi tisma' xi tajba fuq ħajtek u kompli jisħtuk meta hemm ktieb mimli affarijiet tajbin fuq. Mhux tinduna li kull darba li jqilbu l-karta jitla' joker quddiemek. M'intix lest li tirilaxxa ħajtek fis-sit tal-univers u tgħidlu jkun min nies kont kelmtek illum. Mhux kollox provajt. Ġesu. Nitolbok f'dan il-ħin għal għajnejk u saqsi l-Ġesu minn qalbek biex jurik minn veru, biex jaħfirlek dnubietek, biex dik il-grazzja tibdel il-kors ta' ħajtek. Ejja, din hija knisja li ħatisma' fuq Ġesu veru, mhux fuq xi xbija mnaqxa biex ikollok ħajtek aħjar, imma fuq minn veru. U hekk nintaqgħu l-erba' fis-seba', is-sibt fis-seba', il-ħadd filgħodu bl-Ingliż fl-10. Għalissa ngħidlek il-paċi miegħek u l-barka ta' Ġesu tkun fuqek u nispiċċa b'di. Din hija l-iktar kelma importanti li tisma' f'ħajtek. Għażel lilu. Tista' taqta'.